Il-primawla tal-Qorti Ċivili ordnat l-Avukat Ġenerali ħallas is-somma ta' 10,000 euro f'danni morali lil Antonio Gatt wara l-instab li ma kienx ħati fl-akkużi kollha miġjuba kontrih u minħabba li dan il-każ ammont twil ta' żmien biex jiġi konkluż. Din is-sentenza tista' titqies bħala waħda importanti meta wieħed iqis l-ammont ta' kumpens mogħti mill-qorti. Il-proċeduri kriminali bdew mill-Pulizija fit-23 ta' April tas-sena 2001 fejn Gatt ġie akkużat bit-traffikar ta' droga. Antonio Gatt instab mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih fil-11 ta' Lulju tas-sena 2018, aktar minn 17 il-sena wara tal-bidu tal-proċeduri. Għal 15 il-sena l-applikant kien suġġett għal diversi kundizzjonijiet ta' ħelsien mill-arrest, inkluż li kellu jkun id-dar sal-11:09 ta' bil-lejl u jiffirma darba fil-ġimgħa fl-assa tal-Pulizija. Antonio Gatt ressaq rikors kontra l-Avukat Ġenerali fejn sostna li dritt tiegħu għal smih ġust ġie miksur minħabba ammont mhux raġonevoli ta' żmien li ħadu dawn il-proċeduri. L-imħallef Robert Manġon fis-sentenza ddeċida favur Gatt waqt li enfasizza li l-proċeduri kriminali m'għandhomx jieħdu daqstant żmien anke minħabba l-ħsara morali li jikkawżaw lil persuna li tkun għaddejja minn kawża simili. L-avukati Joseph Giglio u Sara Mifsud deru għal Antonio Gatt.